Lejlet il-festa ta' Pentekoste ninaqdu flimkien mal-isqfijiet ta' Malta bħala knisja waħda. Velja tat-talb, testimonjanzi u katekezi biex infakru t-twelid tal-knisja u d-don tal-Ispirtu fil-ħajja tal-lum. Is-Sibt 18 ta' Mejju fis-7:30 ta' filgħaxija fil-Knisja ta' San Publiju fil-Furjana. Dettalji fuq knisja.mt. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Jekk jew ninġabru ħuti għal din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika, jekk kulħadd iressaq l-intenzjonijiet personali tiegħu għal din il-qudiesa għal dan il-mument ta' talb. Ħafna nies li nkunu wednihom illi se nitolbu għalihom fit-talb tagħna. Ngħiduha bil-kliem, importanti li notquha verament u li noffru t-talb għal dawk li huma l-aktar fil-bżonn. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti. Jiena għadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, l-Anġlu l-Qaddisin kollha lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Għatina mulej li l-Ispirtu Qaddis tiegħek isawwab fuqna qawwa kbira id-doni tiegħu u jagħmel li nkunu dejjem noġbuk u li ngħixu skont ir-rieda tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, billi l-Fizzjal rid jaf sewwa biex il-Lut kienu qegħdin jakkużaw lil Pawlu, l-għada ħallu mill-irbit u ordna li jiltaqgħu l-qassisin il-kbar u s-Sinedriju kollu. Imbagħad bagħat iġib lil Pawlu u resqu qudiemhom. Issa Pawlu kien jaf li xi wħud minn daw min-naħa tas-Saduċej u oħrajn min-naħa tal-Fariżej. Għalhekk għajjat fis-Sinedriju. Ħuti, jien Fariżew u bejn il-Fariżej, u għalhekk li qiegħed isir ħaq minni minħabba it-tama fil-qawmien minn bejn l-imwiet. Kif għalhekk qamet it-tilwima bejn il-Fariżej u s-Saduċej u l-ġemgħa inqasmet. Għax is-Saduċej jgħidu li la hemm qawmien minn bejn l-imwiet la anġli u lanqas spirti, waqt li l-Fariżej jistqarru dan kollu. Imbagħad qam storbju kbir. Xi kittieba min-naħa tal-Fariżej qamu u bdew joħduha bil-qawwa kollha mal-oħrajn u jgħidu: Aħna ma nsibu xejn ħażin f'dan il-bniedem. Min jaf kelmu xi spirtu jew anġlu? It-tilwim aktar kiber. U għalhekk il-Fizzjal, billi beża li se jtertqu lil Pawlu, ordna lis-soldati jinżlu jaħtfuh minn nofshom u jeħduh il-fortizza. Fil-lejl ta' wara, il-mulej derlu u qallu:
għamel il-qalb kif tajt xhieda għalija f'Ġerusalemm, hekk ukoll jeħtieġ li tagħti xhieda f'Ruma. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Ħarisni o Alla għax fik jien nisken. Flimkien, ħarisni o Alla għax fik jien nisken. Ħarisni o Alla għax fik jien nisken. Jienet lil-mulej int sidi. Mulej, inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi, inti żomm f'idejk xortija. Flimkien, ħarisni o Alla għax fik jien nisken. Imbirek lil-mulej li tani l-fema, imqar bil-lejl qalbi tallimni. Inżomm il-mulej dejjem qudiemi, għax bih flaminti qatt ma nitħarrek. Flimkien, ħarisni o Alla għax fik jien nisken. Hekk tifraħ qalbi u titenna ruħi, u ġismi wkoll jistrieħ fil-kwiet. Għax int ma titlaqnix fl-imwiet, ma tħallix il-maħbub tiegħek jara l-qabar. Flimkien, ħarisni o Alla għax fik jien nisken. Int tallimni t-triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm il-għax għal dejjem fl-emintek. Flimkien, ħarisni o Alla għax fik jien nisken. ħajkunu l-koll ħaġa waħda, kif inti fija missier u jiena fik, biex hekk id-dinja temmen li inti batni. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glora lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu refa' għajnejh lejn is-sema, talab u qal: Minix nitlob għal dawn biss, imma wkoll għal dawk li qed jemmnu fija bis-saħħa tal-kelma tagħhom. Nitolbok li jkunu l-koll ħaġa waħda. Kif inti fija missier u jiena fik, ħajkunu huma wkoll ħaġa waħda fina, biex hekk id-dinja temmen li inti batni. Il-glorja li int tajt lili jiena tajta lilhom biex ikunu ħaġa waħda bħalma aħna ħaġa waħda. Jiena fihom u inti fija biex isiru ħaġa waħda għal kollox. Ħalli d-dinja taraf li inti batni u li ħabbejt lilhom kif ħabbejt lili. Missier, irrid li dawk li tajtni jkunu huma wkoll miegħi fejn inkun jien, biex jaraw il-glorja tiegħi. Il-glorja li tajtni int, għaliex int ħabbejtni sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja. Missier ġust, tassew li d-dinja ma rfitekx, imma jien araftek, u dawn għarfu li inti batni. U jien għarraftom ismek u għad narrafulhom iżjed biex l-imħabba li bija ħabbejtni tkun fihom u jiena fihom. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. L-Evanġelju li għadna kemm smajna llum għandu enfasi kbira fuq il-kliem ħaġa waħda. Għal 5 darbiet fi ftit sentenzi jirrepeti Ġesu din l-importanza fit-talba li qed jagħmel lill-missier qabel jagħti ħajtu għalina. U allura xtaqt li riflessjoni tagħna flimkien tkun fuq din il-ħaġa waħda. L-ewwel nett, għal min qiegħed jirreferi hawnhekk Ġesu? Ġesu qiegħed jirreferi għad-dixxipli, għan-nies illi emnu fih ta' żmienu, imma anki għalija u għalik li qegħdin ngħixu llum. Dawk li jgħixu bejn dak iż-żmien u żmien tagħna. U dawk li għad iridu jgħixu anki warajna.
Kemm hi sabiħa is-sentenza. Minix nitlob għal dawn biss, imma wkoll għal dawk li għad jemmnu fija bis-saħħa tal-kelma tagħhom. Jiġifieri bis-saħħa tal-kelma li aħna rċevejna minn ġenerazzjonijiet ta' qabilna li jaslu sa' żmien illi kien fostna Ġesu, veru Alla u veru bniedem. U din għandha ittina ħafna kuraġġ fil-ħajja tagħna. Ittina kuraġġ illi Ġesu f'dak il-mument fit-talba quddiem il-missier kien diġà kellu l-ħsieb tiegħi u tiegħek. Kien diġà qed jitlob quddiem il-missier għalija u għalik. U la tajjeb illi aħna fil-ħajja tagħna napprezzaw illi verament Ġesu jixtieqilna l-aqwa ġid. Ġesu jixtieqna nkunu miegħu. Ġesu jixtieqna nkunu flimkien maqudin ħaġa waħda. U t-tieni punt allura illi xtaqt nirriflettu dwar huwa xi tfisser din li tkun ħaġa waħda. Jiġifieri li kulħadd jitlef l-identità tiegħu u nkunu kollha l-istess u naħsbu l-istess u kapaċi nagħmlu affarijiet l-istess, nkunu bħal xulxin biex nkunu ħaġa waħda. Jiġifieri nċedu l-libertà li kulħadd jiddeċiedi kif jixtieq. Xejn minn dan. Ħaġa waħda anzi tfisser li nibqgħu differenti, li nibqgħu distinti imma kapaċi naħdmu flimkien. Kapaċi nkunu f'armonija u t-talenti jidduni il-ħadd li ġej niċċelebraw il-50, nkunu kapaċi nġibuhom fin-nofs u jaħolqu armonija u nkunu flimkien ħaġa waħda fil-ħidma tagħna. Din tfisser illi aħna nkunu ħaġa waħda. U forsi l-mistoqsija li jmissa riflessjoni tagħna hija allura kif se naslu għaliha din. Nafu li mhux faċli xi kultant taħdem ma' ħadd ieħor. Mhux faċli taqbel ma' ħadd ieħor, anzi ħafna drabi insibu d-differenzi ta' bejnietna u nifqu fuq hemm. Min huwa allura dak li għadna? Kif se għadna ħaġa waħda? Ġesu Kristu biss. Mhux hu talab għalina biex nkunu ħaġa waħda, mhux hu xtaqa din u talaba quddiem il-missier, mela hu biss għandu ċ-ċavetta, u biss għandu l-mod kif, u ħadd iżjed, l-ebda bniedem, l-ebda żmien, l-ebda ċirkustanza ma taqadna flimkien ħlief Ġesu Kristu. U allura aħna rridu nkunu konvinti minna din illi kif qalinna anki fil-Vanġelu, bħalma jien u l-missier ħaġa waħda, hekk nixtieqkom li intom tkunu ħaġa waħda magħna. U allura bħalma il-missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu, it-Trinità Qaddisa, huma distinti imma maqudin ħaġa waħda bl-imħabba ta' bejnietom, hekk irid li aħna nirrelataw ukoll ma' Alla Trinità, mal-Missier, mal-Iben u mal-Ispirtu Santu u permezz tal-għaqda tagħna personali magħhom ma' 3 persuni ma' Alla wieħed inkunu kapaċi iżjed inkunu ħaġa waħda bejnietna. U forsi mistoqsija oħra li segwi allura għala dan il-bżonn. Għala dan il-bżonn li aħna nkunu ħaġa waħda bejnietna. Għaliex b'dan il-mod li nkunu ħaġa waħda bejnietna id-dinja tista' temmen. Kull min dbiet minn Alla, kull min tfixkel, kull min anki ma jafx għad lil Alla u t-talim tiegħu permezz tal-għaqda ta' bejnietna. Jasal biex jistaqsi, jasal biex ikun kurjuż, jasal biex jersaq u allura jifhem it-talim ta' Sidna Ġesu Kristu u jkun ħaġa waħda magħna u ma' Kristu li salvana. Dik hija t-triq u allura l-mistoqsija forsi anki għalina qabel naħarsu lejn id-dinja li forsi ma temminx. U dak kollu li jkun qed jiġri fid-dinja ta' madwarna. Tajjeb li nistaqsu anki dawk kollha li huma involuti diġà fil-mixja wara l-mulej. Aħna li ngħidu li aħna dixxipli li m'għamdin kollha tajjeb li nistaqsu aħna qed inkunu maqudin ħaġa waħda biżżejjed bejnietna biex nagħtu dan il-messaġġ qawwi tal-bxara tajba lid-dinja forsi li tfixkilet u li għadha ma temminx. U naħseb li din hija mistoqsija li tajjeb nagħmluha fl-għaqdiet, fil-parroċċi tagħna
f'kull ħidma, fil-mod kif jiena ngħix fuq il-post tax-xogħol fil-ħajja ta' kuljum. Kemm jien bniedem li verament qed nagħti dan il-messaġġ illi aħna maqudin ħaġa waħda. Inneħħu l-piki ta' bejnietna. Inneħħu ta' min irid jidher li żjed. Inneħħu kull ħaġa li tista' tifridna u tagħti messaġġ ħażin. Għaliex fejn m'hemmx laqda ta' bejnietna, fejn m'hemmx il-ħaġa waħda li qed jitlobaw Ġesu, il-bxara tajba nkunu qed inwassluha, imma ma tkunx effettiva biżżejjed. Ma jkollix il-100% tal-effett ta' Sidna Ġesu Kristu, għax ix-xhieda tagħna hija nieqsa. U għalhekk tajjeb illi qabel nitkellmu fuq evanġelizzazzjoni, irridu nistaqsu, imma aħna qegħdin flimkien ħaġa waħda l-ewwel, inutli taħseb fuq il-modi ta' evanġelizzazzjoni, jekk ma nkunux maqudin flimkien ħaġa waħda bejnietna. U nagħlaq billi din il-kelma ħaġa waħda li tant jagħmel enfasi Ġesu hawnhekk fuq għallum. Għaliex daqshekk importanti x'inhu l-gwadan ta' warajja din? Huwa dak il-kliem sabiħ li jgħidilna hawnhekk fil-Vanġelju. Il-glorja li inti tajt lili jien tajta lilhom biex ikunu ħaġa waħda. Jiena fihom u inti fija. Din il-glorja li Ġesu qed jitkellem mal-Missier biex jaraw il-glorja tiegħi, il-glorja li inti tajtni għaliex int ħabbejtni sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja. Ekku dan huwa il-gwadan li nistgħu nirċievu li minn din id-dinja stess induqu, ngħixu il-ferħ tal-mulej, ngħixu din il-glorja li l-mulej jixtieq jagħtina sa minn din il-ħajja stess. Dejjem jekk naħdmu flimkien ħalli nkunu ħaġa waħda. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Għal dejjem ikun infaħħar. Jew issa flimkien inresqu it-talb tagħna. U propju nitolbu għall-għaqda fl-imħabba fost dawk kollha li jemmnu fi Kristu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal paċi u l-ftehim fil-qasam politiku, soċjali u ekonomiku. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal ħarsien tal-qdusija tas-sagrament taż-żwieġ u tal-għożża tal-ulied. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għas-sinċerità fi qlubna ħalli l-Ewkaristija tkun sinjal ċar tal-isforz tagħna biex nadru u nifmu lil xulxin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Qegħdin fix-xahar anki ta' Mejju, ejjew naqdu dawn it-talbiet, l-intenzjonijiet anki għal xi qed nofru dil-Qudiesa, it-talb personali tagħna bl-interċessjoni ta' Omna Marija f'dan ix-xahar ta' Mejju. Insellmula flimkien. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifir u glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tieba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni u ilqa' s-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Għamel li aħna wkoll inkunu offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq.
Sewa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax il-mulej Ġesu is-Sultan tal-Glorja rebbieħ fuq il-mewt u id-dnub, fost l-aġeb tal-anġli, tela fl-ola tas-smewiet, bħala l-medjatur bejn Alla u l-bniedem, l-imħallef tad-dinja u l-mulej tal-eżerċiti, u tela mhux biex jitbiet miċ-ċokon tagħna, iżda biex aħna l-membri tiegħu inqawwu qalbna li aħna wkoll qed immorru warajh fejn mar qabilna hu ir-ras u l-bidu tagħna. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja l-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-għola tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħa il-kalċi, reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ilqa' wkoll l-intenzjonijiet tajba li ressaqna bħala talba f'dil qudiesa. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mal-Apostli, mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għalna missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien ngħidu t-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tieba u l-nina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem,
nagħtikom is-slim tiegħi la tħarisx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatiha slim u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla. Dan hu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistaqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejja. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk Mulej biex il-misteri qaddisa li rċevejna jagħtuna l-erf tal-ħwejjeġ tas-sema u jġedduna bis-sem li nieħdu fihom ħalli jkun jisħoqilna niksbu id-doni tal-Ispirtu qaddis tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Inbirku il-Mulej. Irroddu ħaj lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta.
Waqt il-festa ta' Pentekoste ninaqdu flimkien mal-isqfijiet ta' Malta bħala Knisja waħda. Velja tat-talb, testimonjanzi u katekezi biex infakru t-twelid tal-Knisja u d-don tal-Ispirtu fil-ħajja tal-lum. Is-Sibt 18 ta' Mejju fis-7:30 ta' filgħaxija fil-Knisja ta' San Publiju fil-Furjana. Dettalji fuq knisja.mt. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna, isma' t-talb tagħna, eħlesejna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tgħammed fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la daħħannix fit-tiġrib iżaħlisna minn kull denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżaħlisna minn kull denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa
u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dobietna bħalma nafru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen.
Marija Santissima, urina li inti jomna li kisma it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna, bħalma nafru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għajt. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma nafru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Regina, slima lik Sultana, om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avvukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni u għal-bżonnijiet tal-Papa, missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma nafru lil minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purkatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Litanija. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu.
Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tar-Rużarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina Qaddisa Umm Alla. Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilna qaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, nkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek lill-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp. Itlob għalina. San Sebastjan Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Pawl Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon. Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix u ssaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
imbirek Alla, imbirek l-isem mqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Omm Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u makulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Ġusepp arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.